Il-festa ta' Santa Marija normalment nassoċjawha mal-lokalitajiet tal-Mosta, l-Imqabba, Ħalaxa, Ħattart, il-Qrendi, il-Gudja u r-Raba' Tawdex. Iżda fl-istess ġimgħa l-Imġar u Ħaddingli wkoll jiċċelebraw din il-festa. Bejn dawn it-tnejn fl-għodwa ta' tnejn kien organizzat pellegrinaġġ bil-muturi mill-parroċċa tal-Imġar għal dik ta' Ħaddingli. Edim Zammit, organizzatur tal-attività, esprima s-sodisfazzjon li għalkemm il-pellegrinaġġ sar għall-ewwel darba din is-sena l-attendenza kienet numeruża. Kull sena, kull meta tersaq il-festa, aħna flimkien ma l-Arċipriet norganizzaw dawra bir-roti għat-tfal biex bija tal-Madonna ġifieri bħala pellegrinaġġ żgħir u s-sena l-oħra x'inkunu qegħdin nitkellmu bejnietna għedna għax ma norganizzawx wieħed bil-muturi, aħna tlieta nsuq il-muturi. U tkellimna bejnietna, avviċinajna l-Arċipriet u kif għednilu mill-ewwel oġbitu l-idea tagħna. Għalkemm l-idea tal-pellegrinaġġ intlaqtet tajjeb ma kienx jonqos li s-sigurtà tas-sewwieqa tkun priorità. Kif qed tara qegħdin bil-high visibility best għadna fil-bidu tal-grupp ħalli dak li jkun jipprova jżomm distanza dovuta. Kellna wkoll l-awtoritajiet fis-sens kif forsi stajtu taraw kellna l-pulizija, kellna 3 pulizija ta' trafik li mexxew u waqfu d-direzzjoni ta' traffiku biex inkunu nistgħu ngħaddu mill-pellegrinaġġ. Nistgħu ngħidu li ħadna dawk il-miżuri kollha li kien hemm bżonn biex nieħdu pjaċir flimkien imma fl-istess ħin inkunu safe. Fil-qofol tas-suċċess tal-pellegrinaġġ kien l-appoġġ tal-pubbliku fil-bidu u tmiem tal-attività li bla dubju mela s-sewwieqa b'impenn u kuraġġ biex l-edizzjonijiet li jsegwu ikunu akbar u aqwa. U issa nippreparaw għal sena dieħlek il-bombinerit forsi tkun ikbar nirringrazzja lill-awtoritajiet kollha tal-muturi, speċjalment li attendaw għax ħafna minnhom mhux minn hawnhekk, u s-sena dieħla minflok issir mill-Imġar għala u issir minn Ħaddingli għall-Imġar.